nilqgħukom għal din l-Ewkaristija li se niċċelebraw flimkien solennità tat-tluħ tal-mulej fis-sema. U llejla fil-kongregazzjoni magħna għandna preżenza speċjali li nixtiequ nonoraw il-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Magħna għandna lill-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali, l-Onorevoli Dr. Michael Farrugia, Ministru Għal-Għawdex, Dr. Justin Caruana, Komissarju tal-Pulizija, Sur Lawrence Kutajjar, diversi uffiċjali għolja u membri oħra tal-Korp. Sew dawk attivi u sew dawk li huma kienu fis-servizz tal-Pulizija. Din l-Ewkaristija mexxija mill-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Mario Grek, se tkun animata mill-banda tal-Pulizija taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas l-Assistent Kummissarju Anthony Kassar, il-kant fidejn Kor Nazzjonali, Kor Malta, taħt id-direzzjoni ta' Miss Elena Ferro. Kif jgħid il-motto tal-Korp tal-Pulizija, Domine dirige nos, nitolbu lil-mulej sabiex ikun dak illi imexxina. Fil-waqt li roddu ħajr u nitolbu għal-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija, sew dawk li hawn magħna, sew dawk illi ma setewx ikunu preżenti u għal-membri mejtejn illi taw is-servizz tagħhom għal-ġid tan-nazzjon, għal-ġid ta' pajjiżna. Nilqgħu ċelebranti billi inqumu bil-wieqfa u flimkien mal-banda u mal-kor kantaw l-innu ta' dħul sebħu lill-Alla.
Insistu issa għal presentation of colors tal-Pulizija. Ministru tal-Intern u s-Sigurtà, Ministru Għal-Għawdex, Kummissarju tal-Pulizija, membri tal-Korp, ex-membri tal-Korp. Natikum merħba din id-dar ta' Marija. Il-motto ta'kum huwa Domine, dirige nos. U jina l-lejla nista' ngħid Domina, Sinjura, mexxina jint. Hekk ninterpreta il-preżenza tagħkom f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu f'din is-sena Marjana li qegħdin ngħixu. Ejjew flimkien nibdew din it-talba tagħna fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. Utej, nippruvaw kemm nippruvaw nkunu dritti, aħna bnedmejn. U is-sinsla ta' darna mawġa, nitawġu, nonqsu. Però nagħmlu l-qalb għaliex Alla l-imbierek bl-interċessjoni tal-Madonna ixerret fuqna il-miżerikordja tiegħu, il-ħniena tiegħu. Għalhekk b'umiltà, sinċerità nitolbu lil Alla ikun ħanejn magħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħutej li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemid, bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġeli bil-qadisin kollha u lilkom ħutej tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli t-tasmawiet, paċi fl-art li l-bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, nattuk ġieħ. Irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu.
mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ qaddejs inroddulek ħajr għax Kristu ibnek bit-tluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda l-quddiem fit-triq tagħna lejk. Jimlina bit-tama. Aħna li aħna l-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fija daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għodu bil-qiegħda qalbna miftuħa nisimgħu lil mulej ikellimna. L-ewwel qari mill-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi tifolu tkellem fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sar jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tawhom ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-Saltna Talla. Meta kien għadu magħhom, ordnarhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm imma joqogħdu jistennewh sa ma seħħ il-wegħda tal-missier li fuqha qalilhom smajtu x'kont qedtilkom. Ġwanni għammed bl-ilma immintom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien saqsewh. Mulej u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-Saltna ta' Iżrael u weġibhom mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu, imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Wara li qal dan huma jħarsu leh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu leh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galileja, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha ċarxu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej, l-oli u tal-biża sul tal-kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu l-Alla, għannu l-sultan tagħna għannu. Tela Alla. Għax Alla, il-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena l-għanja sabiħa, is-saltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. It-tieni qari, Kristu daħal fis-sema stess, qari mill-ittra lil-Rut. Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidej bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biss minn żmien għal żmien joffrilu nnifsu bħalma l-qassis ikbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba dejjem meta waslet il-mirja ta' żminijiet
biex ineħħednu bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li offeri nnifsu darba biex jitaba bid-nubiet tal-kontra għad jerġa' jidher darba oħra. Mhux biex ineħħed nubiet, imma biex isalva dak li qegħdin jistennew bil-ħerqa. Da darba ħuti għandna l-fiduċja nidlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna ġewwa mill-veru li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dal-qassis kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla, ejja nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa biqlubna mnatfin minn koxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsub bil-masafi. Nżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kemmtu huwa dak li għamlilna l-wiegħda. Il-kelma tal-Mulej. Nilqgħu tħabbira tal-Vanġelu billi nqumu bil-wieqfa kantaw mal-kor l-Alleluja. Xieb il-miġnus kollha jgħid il-Mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-Mulej magħkom. Għeluq tal-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Hekk kien miktub li l-Messija jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom sa ħdejn Betanja u rafa' jdejh u berikhom. U ġara li huwa u jberikhom infiret minnhom u kemm meħud fis-sema. Huma xteħtu fl-art jagħtuh qima. U mimlijin b'ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju ibierku lill-Alla. Il-kelma tal-Mulej tifħej lilek Kristi. Insellem lilkom membri tal-korp tal-Pulizija kif ukoll lilkom ex-membri li għalkemm ma tkomx fis-servizz imma nemmen li għadkom tħadnu l-istess ideali. Min għandu nuċċali jiswed, iswed jara.
anke f'nofsinhar. Min għandu nuċċal jiswed jaħseb li fid-dinja m'hemmx tarf għal ħażin. Imma Alla mhux indifferenti għal karba tal-bniedem muġuħ. U bat lil Kristu biex ifejjaqna mid-dnub. Id-dnub li huwa l-erq ta' ħafna mid-tbatija. Infatti, għadna kif smajna fil-Vanġelu li qabel ma Ġesu tela is-sema ried jassigura lid-dixxipli tiegħu, jassigura lilna li bl-għajnuna ta' Alla il-ħażin jista' jintrebaħ. Prova ta' dan huwa l-fatt li il-Messija nnifsu bata imma fit-tielet jum għamm il-mewt. Billi ħafna drabi huwa l-bniedem innifsu li bl-emejl żbaljat tiegħu jikkawża dbatija lill-oħrajn, Ġesu jagħmel il-qalb lid-dixxipli u jibathom jippritkaw il-konverżjoni, il-riabilitazzjoni, il-maħfra tad-dnubiet. Għax Ġesu jemmen li ma hemm ebda ħażin li ju għal dejjem. Ma hemm ebda lejl mudlan li ma jgħaddejx. Ma hemm ebda bniedem imħassar li ser jibqa' imħassar. Ma hemm ebda mibeda li ma tistax tintrebaħ mill-imħabba. Fit-tmiem il-preżenza tiegħu fid-dinja qabel tal-sema, Ġesu ried jaċċerta lid-dixxipli li gravi kemm hu gravi il-ħażin tagħna l-bnedmin dejjem hemm il-possibilità li l-bniedem jibda jikteb ħajtu mill-ġdejd. Qabel ħallihom Ġesu jeżorta lid-dixxipli biex jibqgħu fil-belt. Ibqgħu fil-belt. Fis-sens li ma jirtirawx f'xi rokna f'xi raħal moħbi tal-periferija fejn il-ħajja forsi aktar tranquilla. Imma Ġesu jridhom joqogħdu f'ambjent metropolitan, fiċ-ċentru, fejn barra li hemm id-dbatija, ħafna drabi jaf ikun hemm ukoll strutturi li joħolqu id-dbatija. Għax f'ċertu sens, f'ċertu ċirkustanzi, biex isalva ġildu l-bniedem jaf li jkun ittentat idawwar wiċċu, jagħlaq għajnejh quddiem il-ħażin. Ħafna drabi l-egoizmu tagħna kapaċi jwassalna biex għal xi raġuni jew oħra naċċettaw li nikkoabitaw mal-ħażin. Anki jekk din l-għażla tkun tmur kontra dak li tiddettalna l-kuxjenza tagħna. Qabel jitla s-sema, Ġesu iwiedhom li l-missier kien ser jagħtihom lodda biex jistgħu jikkumbattu il-ħażin. Infatti jgħidilhom li l-missier sejjer ilibbishom bil-qawwa tiegħu. Bil-assigurazzjoni tagħmlilna l-qalb. Il-ħażin mhux ser jintrebaħ bil-ħila intellettwali tagħna, bil-ħila organizzattiva tagħna, imma bl-għajnuna ta' Alla. Jarrilna bil-gbejjer jekk naħsbu li weħidna partikolarment ser jirnexxielna nimmansaw dan id-dinosawru tal-ħażin, speċjalment il-ħażin strutturat. Imma flimkien ma' Ġesu, bil-metodi ta' Ġesu, naslu
biex naraw li l-ħażin u l-ħażin jinbidel u l-ħażin jonqos. Ġesu ma jirbaħx lil ħażin billi juża il-vjolenza li kapaċi teqret lil bniedem, imma dak li iżarma lil bniedem ħażin hija l-imħabba, il-ħniena inkundizzjonata li jikkomunika Ġesu. Il-ħarsa ta' Ġesu tinfed l-intern tal-bniedem. Mhux għax Ġesu għandu ħarsa qalila li tbeżza, imma Ġesu jara fil-fond. Ħarstu ma tiqafx fuq dak li jidher, imma jipprova jaqra l-istorja moħbija tal-bniedem imqareb, tal-bniedem delikwenti, antisoċjali. Għax ħafna drabi l-email żbaljat tal-bniedem għandu storja, għandu eruq mifruxa fil-fond tal-personalità tiegħu. Ħafna drabi wara l-azzjoni ħażina ikun hemm weġa' moħbija. Ġesu jara b'qalbu aktar milli jara b'għajnejh. Ġesu kien qiegħed jafda din il-ħidma tqila lil ġemgħa żgħira ta' rġiel dgħajfa, imbeżża, konfużi. Imma minkejja li kellhom id-difetti tagħhom, minkejja li kien hemm min ittradih u saħansitra kien hemm min kellu dubji tiegħu dwar dak li kien qed jgħidilhom Ġesu, Ġesu xorta waħda ma jitlifx il-fiduċja fihom. U biex ma jħallihomx weħidhom, talab lill-Ommu Marija biex tieħu ħsiebhom. Talab lil Marija, dik li qatt ma kienet imċabsa mill-ħażin, biex tgħin lid-dixxiepli fil-ġlieda tagħhom kontra il-ħażin. Eżies membri tal-korp tal-pulizija, u meta ngħid eżies qed ngħidha minn qalbi. Jiena ibn wieħed minnkom. Meta llum ġejtu f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, peress li ħafna drabi l-ħidma tagħkom iġġiebkom wiċċ imwiċċ mal-ħażin fid-diversi għamliet tiegħu u tmissu bidejkom id-dbatija li jikkawżaw l-għażliet ħażiena tagħna il-bnedmin. Jiena illum nixtieq ngħidilkom kelma ta' kuraġġ. Intom riżorsa indispensabbli għan-nazzjon. Għax il-preżenza u l-ħidma tagħkom hija meħtieġa biex ikun hawn inqas nies li jbatu kemm fiżikament kif ukoll moralment. Kemm nixtieq li s-soċjetà tagħna tkun iktar konxja mir-riskji, il-perikli kbar li jkollkom tħabtu wiċċkom magħhom intom. Personalment, u xi drabi anke il-familjari tagħkom. Fid-dedikazzjoni tagħkom biex il-ħażin jitrażżan. Nifhem li ħafna drabi, speċjalment meta jkollkom x'taqsmu mal-kriminalità organizzata li llum għandha dimensjoni internazzjonali. Intom tafu taħbtu teqtew qalbkom. Imma llum intennilkom dak li Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu qabel ma tela s-sema. Bl-għajnuna ta' Alla, il-ħażin li huwa kawża ta' ħafna dbatija jista' jintrebaħ. Tħallu l-ħadd jisir ilkom it-tama minn qalbkom.
bħal Ġesu u ma' Ġesu emnu li ma hemm ebda ħażin li ju għal dejjem, ma hemm ebda dlam lejl mudlam li ma jgħaddejx, ma hemm ebda bniedem imħassar li ser jibqa' mħassar għal dejjem, ma hemm ebda mibeda li ma tistax tintrebaħ mill-imħabba. Nemmen li Ġesu qiegħed jafdalkom missjoni importanti ħafna. Mhux biss biex ittaffu id-batija tal-vittmi tal-imġiba kriminali, imma wkoll biex twiżnu lil minnu fl-iżbal jara faħjar lilu nnifsu u jirriforma ħajtu. Jiena konvint li fis-soċjetà tagħna hemm individwi, hemm familji li jħossuhom grati lejkom eżiż membri tal-korp tal-pulizija. Għaliex bl-intervent f'waqtu tagħkom intom kontu strumentali biex il-bniedem imħassar jerġa' jaqbad it-triq tar-riabilitazzjoni. Ħasra li dawn l-esperjenzi ma nisemewx dwarhom fil-mezzi tal-komunikazzjoni. Nixtieqkom tkunu konvinti li bil-ħidma xi drabi mwera tagħkom intom m'intomx weħidkom. Għaliex għalikom ukoll jgħotti l-kliem ta' Ġesu meta qal li l-missier sejjer ilibbiskom bil-qawwa tiegħu. Jiena nifhem li jista' jkun hemm fostkom minnu xettiku fil-ħajja tal-fidi, anke dwar dak li qed ngħid. Kif qed iktar il fuq anke d-dixxipli ta' Ġesu. Bib tiegħi kienu nies ta' fidi żgħira. Kien hemm min kien xettiku fil-konfront ta' Ġesu. Imma Ġesu jibqa' jakkumpanja, jaħdem ukoll ma' minnu nieqes mill-fidi, imma għandu rieda tajba. Kif għamel Ġesu, hekk nagħmel illejla. Impoġġikom taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu. Fl-aħħar ktieb tal-Iskrittura, fl-Apokalissi, naqraw li meta Marija kienet ser twellet lil Ġesu, id-dragon simbolu tal-ħażen mar qudiema biex kif tilet lil bina jibelew. Imma ma għamlilha xejn. Hekk bina seta jirbaħ il-ħażin. Ħadkom Marija li tħariskom mill-ħażin biex tkunu tistgħu tkomplu bil-qadi, bis-servizz nobbli tagħkom lin-nazzjon. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Flimkien nistqarru il-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, ibnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla minn Alla veru. Ibnissel mhux magħmul, natura waħda mill-missier u bih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, nietu difnuh,
fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kotba mqazza. Tara s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġa' bil-glorja b'xem il-ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li meqjum veġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-liwiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. Mulej Alla tagħna, fil-mamudija inti tajtna l-Ispirtu tiegħek li bih nistgħu ta' bil-ħaq insejħulek missier. Immexxija minn dan l-Ispirtu nitolbu missier tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Għal-Papa l-isfijiet tagħna u għal dak kollha li għandhom xi forma ta' tmexxija fil-Knisja biex tagħtihom l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-Evanġelju nitolbu. Żejjem mulej bl-erf u t-tubija tiegħek lil mexxejja kollha tagħna fil-korp tal-Pulizija u għamel li jfittxu d-dawl tiegħek ħalli jarfu jaqdu dmirijietom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà nitolbu. Nitolbuk mulej għall-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija sabiex bl-interċessjoni ta' Marija Omna tħarishom il-perikli tar-ruħ u l-ġisem matul il-qadi ta' dmirijietom. Nitolbu. Nitolbu l-bżonnijiet tal-eżżis u l-familjar tal-Pulizija biex il-mulej jiberikhom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Għall-eżżis mejtin b'mod partikolari kollegi tagħna fil-Korp tal-Pulizija u dawk li mietu waqt il-qadi ta' dmirijietom biex inti mulej tagħtihom il-missier ta' dejjem u l-faraġ il-familji tagħhom kollha. Nitolbu. Ismana u Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxi l-emejli tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażejs inkattru l-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Nakkumpanjaw l-offertorju li flimkien mal-ħobs u l-imbejt membri tal-Korp tal-Pulizija se jippreżentaw is-simboli tas-servizz tagħhom permezz tal-kant Mulej fidejk.
Nitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għati fil-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja maqsa kollha tiegħu. Fiċċa kontana mulej ser nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa u bil-grazzja tiegħek aħna nintrefew lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Nerfew qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Mister Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt, fuq il-ħażin, fuq id-dnub. Illum fost l-aġeb tal-anġlej tela fl-ola ta' smawiet bħala il-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja il-mulej tal-eżerċitej. U għatela mhux biex jitbiet miċ-ċokun tagħna imma biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qatt immorru warajh. Femmar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġlej jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda flimkien intennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Ismew it-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli t-tasmawiet. Mbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli t-tasmawiet. Qaddejs tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalejk poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dan l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs, ratt il-ħajr, bierek, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej radlek il-ħajr, bierek ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċej ta' demmej tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Nħabbru l-mewtijek mulej, nxam bil-feħl għaw minn tijek. Nistennewk sa ma tiġi fil. Għalek mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u bit-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju Qaddejs. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek
Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu għad-dejs tiegħu, inkunu ġisew wieħed, ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġin Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Mikil Arkanġlu, patrun u protettur tal-Pulizija, u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti sibt għalik. Ilqa bit-tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadu miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtejn niftakru b'mod partikolari il-membri tal-korb li għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġejd. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikoll it-tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrejn, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull ħażen. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Qed jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jirbaħ kull ħażen eżistijaj. Danu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Stiden il-Kappillan tal-Korp tad-Distrett ta' Għawdex għal talba ta' Rat il-Ħajr. Nitlobkom bil-wieqfa fl-imkien jitolbu din it-talba għal bżonnijiet tal-Pulizija. Alla li tista' kollox, is-seta kbira u bla tarf tiegħek iħadnu il-ħolqien kollu. Ħu ħsieb il-Pulizija kollha u daw kollha li dmirhom hu li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Nitolbuk tgħinhom iżommu t-toroq u l-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u binar. Inħalluhom lok fi ħsiebek il-ħin kollu għax dmirhom kultant jaf ikun perikoluż. Għatihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu ta' kuljum. Alla maħbub, ħares lil dawn l-irġiel bin-nisa qalbina bħarsa mis-seta bla tarf tiegħek u għamel li wara li jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-għeżiż tagħhom. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, int tatina fidejna il-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li il-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema fejn diġà tinsab in-natura tagħna l-bnedmejn bi Kristu Sidna. Nitlobkom toqgħodu bil-qiegħda filwaqt li nistieden lill-Kappillan tal-Korp tal-Pulizija. Eccellenza Reverendissima, fisem il-Kummissarju tal-Pulizija, l-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp, nirringrazzjak minn qalbi ta' din l-istedina li inti għamiltilna biex niġu hawnhekk f'din l-okkażjoni tal-400 sena ta' meta l-kwadru kellem il-kwadru ta' Marija l-Karni Grima. Fiż-żewġ ittri li inti bat personalment lill-membri tal-Korp u lill-ex membri tal-Korp, inti tissottolinea żewġ punti importanti ħafna. L-ewwel waħda fl-ittra jidher li inti tifhem it-toqol ta' responsabbiltajiet tal-membri tal-Korp. U t-tieni punt huwa li inti tapprezza l-ħidma u l-kontribut siwi li l-Korp jagħti lin-nazzjon. Dan int semmejtu wkoll fl-omelija tiegħek u bir-raġun kollu għax il-papa tiegħek kien u għadu ex-membru tal-Korp tal-Pulizija. Il-bieraħ il-Knisja ċċelebrat iż-żjara ta' Marija, il-festa ta' żjara ta' Marija l-Elisabetta. U llum din iż-żjara tagħna f'dan is-santwarju għal din l-Ewkaristija miegħek timla lilna kollha b'ħafna ferħ, sosten u kuraġġ. Għaliex bħal Marija hawnhekk qegħdin nesperjenzaw il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. U fil-kliem tiegħek fil-messaġġ fl-omelija Eċċellenza, inti mhux biss bħala Mario Grek imma iżjed bħala isqof fil-Knisja u l-apprezzament tagħna lill-Knisja tapprezza l-ħidma tagħna fil-Korp. Wara kull membru tal-Korp, Eċċellenza, hemm ġenituri, hemm żwieġhom,
hemm uliedhom. U allura meta ssir kritika kostruttiva aħna neħdu pjaċir għax nistgħu ntejbu. Meta ssir kritika inġusta u b'aġendi partikolari aħna u l-eżiż tagħna kollha magħna iweġġgħu. Però kif għattint fl-omelija ma narawx iswed. La fil-għaxija u lanqas fl-ofsinhar. Għaliex meta jkollna mument bħal dan jimlina b'ħafna ferħ, b'kuraġġ biex kollha kemm aħna inkomplu bil-qadi tagħna lejn kulħadd. Għaliex huwa l-mulej bl-interċessjoni ta' Marija li jmexxina. Domine dirige nos. Grazzi. Grazzi, Aziz Kapillan, stieden l-Eċċellenza tiegħu Monsin Sof Mario Grek biex jinżel qudiem l-altar filwaqt li se jippreżenta kwadru tal-Madonna ta' Pinu lill-Kummissarju tal-Pulizija Sur Lorenz Kutajjar. Imbagħad jippreżenta wkoll kwadru għal kappella tal-Pulizija fid-depo tal-Furjana lil kappillan tal-Pulizija u kwadru ieħor għal kappella tal-Pulizija fid-Distrett ta' Għawdex lil kappillan ta' Għawdex. Nitlobkom umu bil-wieqfa u tibqgħu magħna sal-aħħar għall-barka tislima tal-paċi. Imbagħad se nkantaw l-innu Malti, wara l-innu Malti se nippreżentaw mill-ġdid il-kalers tal-Pulizija li joħorġu weħidhom u imbagħad wara li joħorġu l-kalers nakkumpanjaw bil-kant tal-għeluq il-purċissjoni ta' dħul taċ-ċelebranti. Stiednu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni lill-membri kollha tal-korp hawn preżenti sew dawk attivi u anke l-ex membri biex nippruvaw nieħdu ritratt tal-okkażjoni quddiem is-santwarju u mbagħad mistednin sabiex ninżlu taħt it-suntier fis-sala għal ftit refreshments flimkien. Il-Kummissarju darba tnejn għalli onorajtuna, Kummissarju, Ministru Farrugia, il-lejla għamiltu ġieħ kbir lill-lum tagħna ta' Pinu bil-preżenza tagħkom, bil-preżenza tal-korp tal-Pulizija tagħna. Għamiltu ġieħ anke lilna lill-Knisja f'Għawdex illi l-lejla stejna nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni unika jew almenu għall-ewwel darba. Hemm differenza bil-ewwel darba unika. Min qalbi nirringrazzjakom kif qed fl-omelija grazzi ta' dak li intom u tas-servizz kollu illi toffru lin-nazzjon tagħna. Nitlob fuqkom il-barka tagħha. Il-mulej ma'kum. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Kantaw flimkien l-innu Malti.
tad-Distrett ta' Għawdex biex preżenta l-kuluri lura lill-Pulizija. Nagħlqu din it-talba tagħna u din il-festa li għamilna flimkien bl-aħħar innu l-Ave Marija bl-akkumpanjament tas-sopran residenti tal-banda tal-Korp tal-Pulizija Ruth Sammut Kazinġena.
Ċontorik nirġi.